Il-ġimgħa filgħaxija l-Fondazzjoni Defni Caruana Galizja ngħatat il-premju ta' ċittadin Ewropew mill-Membru Parlamentari Ewropew David Casa li kienu l-innomna lil din il-fondazzjoni għal dan il-premju. Dal-unur ingħata f'mument importanti eżatt wara l-verdett tal-qorti lill-persuni li qatlu lil Defni Caruana Galizja. Fil-messaġġ tagħha l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li dawk li huma responsabbli ta' dan l-att kriminali għandhom iħabtu wiċċhom għall-ġustizzja. Hija qalet li mhux aċċettabbli jgħaddew 5 snin u għadha ma saritx ġustizzja. Roberta Metsola fakret kif il-Parlament Ewropew iddedika l-unika sala li għandu fejn isiru l-konferenzi tal-aħbarijiet fi Strasburgu għad unur ta' Defni Caruana Galizja. Hija saħħet li huwa meħtieġ li jkun hemm sistemi Ewropej kif ukoll nazzjonali sabiex dak li seħħ lil din il-ġurnalista ma jerġax iseħħ. Bil-Parlament qed jaħdem qatih biex ikun hemm direttiva Ewropea kontra kawżi sleb bilan lill-ġurnalisti jkunu jistgħu jagħmlu xogħolhom mingħajr biża'. Fid-diskors tiegħu l-MP Nazzjonalista David Casa qal li din il-fondazzjoni twildet minħabba bżonn biex tiġġieled għall-verità, fejn l-ewwel ġlieda kienet li tinfetaħ inkjesta pubblika li huwa dritt garantit mill-liġi internazzjonali. Huwa fakkar kif il-familja Caruana Galizja kellha tiġġieled għal sentejn sħaħ biex tar li dan id-dritt jiġi rispettat, fejn kellhom jgħaddu kważi 4 snin biex jinstab li f'Malta kien hawn klima ta' impunità mill-ogħla livell tal-istat. David Casa qal li din il-fondazzjoni qed tkompli bil-ħidma tagħha biex ikun hemm trasparenza u kontabilità fost l-istituzzjonijiet governattivi. Dan fil-waqt li ħarġet lill-ġurnalisti u attivisti żgħażagħ u waqfet ċentru Malti għall-ġurnaliżmu investigattiv biex tgħin lill-ġurnalisti f'xogħolhom. L-MP Nazzjonalista qal il-ħidma ta' Peter, Matthew, Andrew u Paul Caruana Galizja u t-tim kollu qed wassal għal aktar għarfien dwar il-medja f'Malta, kif ukoll aktar riżorsi u għajnuniet lill-ġurnalisti Malti.